Ġiet inawgurata sala psikoġerjatrika ġdida f'San Vincenz de Paul, infassla biex tipprovdi kura speċjalizzata lill-anzjani li qed jgħixu b'kundizzjonijiet mediċi u mentali komplessi. L-inawgurazzjoni saret mill-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela u s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paul Agius-Gallia. Is-sala l-ġdida se tilqa' sa 24 pazjent u hija nfassla biex toffri kura integrata li tqis il-persuna b'mod holistiku. Fil-fatt, is-servizz se jservi bħala pont bejn ir-residenzi għall-anzjani u kura aktar intensiva fl-isptar u se jipprovdi alternattiva għal dawk li jeħtieġu attenzjoni speċjalizzata mingħajr ma jkun hemm bżonn ta' dħul fl-isptar. Is-sala se tkun immexxija minn tim ta' professjonisti, inkluż psikjatri, ġerjatri u infermiera li se jaħdmu flimkien biex jiżguraw livell għoli ta' kura. Il-Ministru Bela sostna li dan il-proġett huwa parti minn trasformazzjoni aktar wiesa fis-servizzi offruti f'San Vincenz de Paul, bilan li tingħata kura li tpoġġi d-dinjità u l-benesseri tal-persuna fiċ-ċentru. Żvilupp ieħor ġewwa San Vincenz de Paul f'din il-faċilità issa għandna sala psikoġerjatrika li tieħu ħsieb 24 persuna li għandhom bżonnijiet mediċi ġerjatriċi kif ukoll psikjatriċi. Hawnhekk qed inkomplu nintegraw is-saħħa fiżika ma' dik mentali. Is-Segretarju Parlamentari Agius-Gallia faħħar l-isforz kollettiv tal-Amministrazzjoni ta' San Vincenz de Paul li wassal biex dan il-proġett ambizzjuż sar realtà. U enfasizza li din is-sala hija biss pass ieħor f'katina ta' inizjattivi li qed jtejbu l-kwalità tal-kura u jsaħħu approċċ aktar holistiku bejn il-benesseri tal-anzjani.